ilhom jgħaddu żmien bina aktar minn 8 snin u qed jibqgħu jidħqu bina. Dan huwa sentiment ta' bosta artisti tal-Karnival kif għaldarboħra il-Gvern qed jerġa' jwegħdhom li se jgħinhom wegħda li issa ilha ssirilhom sa mill-2013. Kif sa issa il-famuz Villaġġ tal-Karnival baqa biss ħolm fl-arja. Dan u l-Ministru José Herrera f'Ottubru ta' 8 snin ilu. Fil-rimit tiegħi għandi li rrid nara nkreax tip ta' Carnival Village u nista' nassigurak illi għaddejn dawn negozjati ma' Ministru ieħor biex ikun hemm dan il-Carnival Village. U dan u José Herrera llum 8 snin wara. Sa tajt flus biżejjed jiena biex jisiru l-applikazzjoni til-ġodda, jiġi inkarigat il-project leader manager il-ġdid u l-proċess jissokta. Żgur li kollox minn barra dawn meta wieħed iqis li l-artisti tal-Karnival qegħdin preċiżament fejn kienu 8 snin ilu. Herrera din il-ġimgħa ħabbar li dak li kellu jkun villaġġ esklusivament għall-użu tad-dilettanti issa se jkun parti minn binja għall-kultura. Dak imħabbar b'ħafna pompa bħala l-Malta Carnival Experience jibqa' għal daqstant biss wegħda fl-arja. U dawk li jaħdmu u jistinkaw tant biex tinżamm ħajja part integrali mill-kultura Maltija fadlilhom is-snin jistennew. Dejjem jekk il-Gvern iżomm mal-widiet li qed jerġa' jagħmel. Meta se jkun lest? Meta se jkun lest? It-targets huma ambizzjużi. Però jiena nemmen li f'sena u nofs semtej dan il-proġett għandu jkun lest. Għax anke waqt li qed jindika time frame li fih għandu jitlesta dan il-proġett tant mistenni mill-artisti, il-Ministru qed jilqa' billi jgħid li kollox jiddependi fuq ħafna fatturi. Il-permessi meta jħorġu, il-permessi l-ġodda, il-proċessar amministrativu dal-affarijiet. Li jużguru li l-artisti fadlilhom ftit mhux ħażin jistennew biex forsi jaraw din il-ħolma tagħhom issir realtà.